Għaddednej! Għaddednej għaw! Kassandra zobnek! Zobnek Kassandra! Kassandra! Għanif għalek għantek xabali, l-għafem xaba għantek! Xinti tfittex! Xinti tfittex! Il-banana li taħt nidol xaba banana għantek! Ġej il-banana li! Tlek li! Maġġara nafawti! Tgħidlu int Kassandra jew ngħidlu jiena. Ġara l-banana. Ejdinna, ġeċet iċċex biex naqbad kartu Kassandra, jni daqxej. Ġara. Xfija tabdaħ il-banana? Ma taġobnix, għandi fobja lija. Għax Kassandra tibżam il-banana. Obsesem tal-missir tal-Spirtu Santu. Iftessa tibżam il-banana, għasra. Jek turija l-banana, taf kem tiġri Kassandra turija l-banana tiħak dan. Bis-serjetà! Ma di bis-serjetà, tibżam il-banana, min il-qaħbeċ jibżam il-banana. Brek daqsek ejjej wajfqu. Skom qatt ma smajtu xejn, allura tibżam il-banana. Wasal il-ħin għal-break, sur kem, da. Imnalla, Jena fodej, għamur uħu banana Kassandra ġemmi. Ejja, għantik tijaj, ejja, nannu, ejja. Foli għamilt li, ejja. Għata, ejja. Reklami, għatali, reklami. Ejja. Ma xin il-problema? Ir-riħa taħħa, il-forma taħħa xin? Ir-riħa. Is-sajz jagħmellek effett jekk il-banana tkunx kbira jew żgħira. Xej. Ejja, kollek banana żgħira tibża. Imma x'tagħmel tara l-banana u titlaq tiġri? Leħja mill-lejja. Ora, taqbada ġifieri. Ejja ma ngħid, ejja ma nessaġġerawx. Taqbada ġifieri. Ma taqbadix. Ma kif neħħija meħdek jekk ma taqbadix tgħidli li tlaq. Ara, jekk il-banana tiġi ħdej fisser li ħadd toħri kont Il-banana tiġi ħdejk li ġen faqat li moħħek. Jien xejn ma ħamissa. U tagħmel differenza tkun imqaxra jew le, pereżempju. Iva? Għax ovvjament ir-riħa toħroġ aktar ma ssib. Toħroġ iktar ir-riħa. Ir-riħa l-problema. Tifhem. Jena m'għandikx torte għax ġieli ma nkunx nista' norqod. U ġieli smajt li l-ommi u l-kannolu jiġġieldu fil-kamra tas-sonda tagħhom, qed tifhem. U naħseb kien ikollha l-ġuħ u jinżel fil-kċina jġibilha banana dak. Qed tifhem, u mbagħad ma lejtiera tgħidlu il-bala kemm jibsa, naħseb ikun ġabilha xi waħda ħadra qed tifhem nejja biex niftehmu. U mbagħad tgħidlu inżeggek mhux nitfaħħa ġo ħalqi. Ma tijiex tordinu għax da kollu ċajt tikol banana f'nofs tal-lejl taf tibqala fuq l-istonku wkoll miskina. U baqatilha fuq l-istonku tibżax għal 9 xhur sħaħ. Imbagħad la darba ħelset minna, hemm ħa xrawta ħarġet. Kassandra, ejdilhom x'kienu jagħmlulek tad-dar meta kont żgħira bil-banana. Kienu jippruvaw id-darwilu kienet naħrab minna. Eżempju. Ġieli temmawlek il-banana ġifieri. Inti? Jien naħlef li qatt ma temmajtilha l-banana. Dak kien żmien Dak kien żmien kompli x'taffiġa Kassandra.